Il-Kamra n-Negozji żaru medji nediet is-servizz ta' konsulenza b'xejn lill-SMEs dwar l-inizjattivi relatati mal-ambjent, is-soċjal u l-governanza li jridu jgħaddu għall-għanijiet tal-ESG. Is-servizz se jikkonsisti f'kampanja tal-fin dwar is-suġġett, avvenimenti u kollha individwali apposta għal dawk li jixtiequ jibdew jaħdmu fuq is-suġġett jew jagħmlu aħjar. Għalkemm qatt ta' negozju huma interessati li jagħmlu tranzizzjoni, in-negozji żgħar jista' jkun mhux dejjem ikollhom riżorsi interni u l-impenn li jagħmlu dan waħedhom. Is-servizz ta' konsulenza tal-ESG b'xejn se jikkontribwixxi biex jgħinu lil dawn in-negozji dak li għandu x'aqsam ma' riżorsi u għarfien espert. Il-laqgħat konsultattivi se jsiru flimkien ma' Wave Consulting, kumpanija esperta u ċertifikata tal-ESG li tipprovdi rakkomandazzjonijiet u gwida infassla apposta n-negozju. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs, Abigail Aġus Mamo, għal din it-tnedija hija impenċar min-naħa tagħhom biex jassistu lill-SMEs fit-tranzizzjoni lejn mudell ta' negozju aktar sostenibbli. Huwa importanti ħafna li aħna bħala rappreżentant tal-businesses nagħmlu l-biċċa tagħna wkoll u nkunu reference point fejn jidħol din il-mixja li huma jridu jagħmlu. Id-Direttur Maniġerjali ta' Wave Consulting, Dr. Roberta Lepre, qalet li dan is-servizz li għadu kif nieda se jagħmel aktar faċli l-SMEs biex jeżaminaw l-opportunitajiet ta' negozju disponibbli u jidentifikaw oqsma ewlenin ta' titjib fih dan in-negozju tagħhom. Flimkien ma' l-SME Chamber nkunu nistgħu nagħmlu l-intrapriżi żgħar jifhmu eżattament x'inhi l-ESG, ir-rwol tagħhom biex ikollhom impatt soċjali u ambjentali aħjar u mbagħad huma bħala intrapriżi kif jistgħu jsiru iktar innovattivi u jkunu effiċjenti permezz tal-ESG. Waqt it-tnedija ta' dan is-servizz ġdid, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża, Mirjam Dalli, kelmet dwar kif din l-inizjattiva hija xhieda ta' kif l-stakeholders kollha f'pajjiżna qed jarfu l-importanza li l-koll jridu nagħtu sehem fit-tranzizzjoni ekoloġika u diġitali għal futur aktar sostenibbli. L-antana bħala gvern huwa li naraw iktar intrapriżi rilevanti jekk humiex kbar jew żgħar jinvolvu ruhom u l-operat tagħhom ikun wieħed ambjentalment sostenibbli. Il-kap eżekuttiv tal-Malt Enterprise, Kert Farrugia, laqgħu wkoll l-inizjattiva u spjega li din tikkumplementa l-iskema attwali tal-ESG Grant li kienet ġiet imħabbra mill-Malt Enterprise.